It-tieni parti tal-programm Inwar kull nhar ta' ġimgħa aħna niddedikawha lill-lsien Malti u dan nagħmluh dejjem bil-għajnuna ta' l-Akkademja tal-Malti. Il-mistiedna tagħna illejla hija Lian Ellul. Lian Ellul hija żagħżugħa l-aktar illi hija magħrufa forsi għall-kitba tal-poeżija u l-proża. Se nitkellmu magħha dwar il-ħidma tagħha wkoll fl-Għaqda tal-Malti Università u nitkellmu magħha wkoll dwar il-kitbiet tagħha. Għalhekk aħna insellmula u nixtiequla wkoll il-kumplament tal-lejla tajba. Grazzi ħafna tal-istedina kemm lilek Susan kif ukoll lill-Akkademja tal-Malti. Grazzi ħafna. Qegħdin nitkellmu llum ma' Lian Ellul. Lian Ellul hija kittieba ta' poeżija, hija kittieba ta' proża. Bħalissa hija qiegħda tirriċerka il-qasam tal-lingwistika Maltija fil-livell ta' Masters u xekk. Hemm xi qasam partikolari li qed tirriċerka? Sewa, ir-riċerka tiegħi tiffoka fuq in-nomi verbali fil-Malti. Qasam interessanti ħafna. U issa nittama wkoll li fi ftit ta' xhur oħra nagħlaq din ir-riċerka. Ekku. Tajjeb, interessanti għaliex fil-fatt anke minn daw il-programmi qiegħda nara kemm hemm jew kemm tista' ssir riċerka fil-lingwistika Maltija. Ekku. Kemm il-sintana huwa rik, huwa mżejjen anke b'letteratura li tmur lura ħafna u ħafna snin. Ekku, anke nista' norbod dil-ħaġa ma' inizjattiva li għandha l-Għaqda fil-fatt, inizjattiva tal-Għaqda partikolari jisimha Sintesi. U l-an tagħha huwa li tħeġġeġ ir-riċerka. Ġifieri, pereżempju, waħda mill-ħidmiet ta' dan il-bord li jieħu ħsieb din it-taqsima tal-Għaqda jieħu ħsieb li jippubblika riċerka online. Biex hekk tkun aċċessibbli pereżempju għall pubbliku ġenerali. U allura bekk tiġbed in-nies ukoll lejn ir-riċerka jkunu jafu x'qed isir. U da min-naħa tagħna ovvjament huma temm id-Dipartiment tal-Malti li r-riċerka ssir taħt il-kappa tiegħu ovvjament. Ekku li illum stidinnik hawnhekk ukoll bħala inti responsabbli mill-relazzjonijiet pubbliċi ta' l-Għaqda tal-Malti tal-Università. Kif diġà għad fl-introduzzjoni tiegħi din l-Għaqda twaqfet minn Rużar Briffa u Giuseppe Bonnici fl-1931 meta huma kienu għadhom studenti universitarji. Kienu għadhom żgħażagħ u għalhekk waqfu din l-Għaqda studenteska. L-an tagħha dejjem kien il-promozzjoni tal-Malti u xekk. Ekku, eżatt, fil-fatt ħaġa li niftaħru biha kważi hija l-fatt li Briffa u Bonnici kienu studenti tal-mediċina. U għalhekk din tagħmel il-Malti ta' kulħadd biex ngħidu hekk. Fil-fatt magħna m'hemmx biss studenti tal-Malti, imma studenti li interessom il-sienna fl-oqsma kollha tiegħu u li allura jarfu l-importanza li ħadmu lil sien Malti anke fl-oqsma rispettivi tagħhom.
U di xi ħaġa importanti ħafna fil-fatt li l-Malti jiġi mħaddem fuq sma differenti. Sewa mhux minn dawk li jgħalmu l-Malti biss, Ekku. jew minn dawk li jikdbu bil-Malti biss, imma nistgħu ngħidu kull professjoni tista' tippromovi, tista' tħeġġeġ ħanajdu hekk, tħeġġeġ bliema mod li l-kull kemm aħna kemm jista' jkun nitkellmu u nużaw anke terminoloġija li hija Maltija. Ekku, fil-fatt minn barra l-kumitat tal-għaqda ġifieri għandna ta' volontira li jaħdmu mill-qrib magħna u fil-fatt uħud minnhom ġejjin minn oqsma differenti. Ġifieri hemm min qiegħed fil-mediċina, hemm min jistudja l-istudji domestiċi, ġifieri u din tkompli tħeġġeġ hekk ħidma unitarja. Ekku fil-fatt hija għaqda volontarja u xek li taħdem għaż-żgħażagħ u maż-żgħażagħ. Qegħdin nitkellmu dwar din l-għaqda tal-Malti tal-Università. Inti inkarigata mill-relazzjonijiet pubbliċi, imma hemm iktar membri fil-kumitat. Ekku, eżatt. Qegħdin tim sħiħ biex insemmihom mhux vera Mkita Zoppardi li hu l-President, Alvin Vassallo l-Viċi President, Karlstin Grima segretarju u Dorjen l-Assistenta Segretarja, Clifford it-Teżorir żomminna rridni da. Daniel Bezzina li huwa l-Assistent Uffiċjal tar-Relazzjonijiet Pubbliċi u Dr. Bernard Mikallef li huwa l-Kap tad-Dipartiment tal-Malti. Ekku, u flimkien naħdmu, aħna isu kif taqbad tgħid il-wiċċ tal-għaqda fis-sens li n-nies jaraw lilna ma kif qed ngħidu l-volontira huma importanti ħafna u fuq kollox il-membri. Ġifieri l-għaqda mingħajr il-membri mhi xejn. Sewa, ħan nitkellmu dwar din l-għaqda. Illa lix, forsi anke uħud mis-semija tagħna jgħidu ma kemm hawa qdiet tal-Malti, waħda minnhom l-Akkademja tal-Malti. Hija differenti din l-laqda minn laqdiet l-oħrajn, laqda letterarja pereżempju. Imma x'jagħmilha speċjali din l-laqda? Ekku, tgħid sewwa ħafna, hemm diversi għaqdiet tal-Malti, però naħseb illi kull għaqda fil-fatt għandha n-niċċa tagħha biex ngħidu hekk u di ħaġa sabiħa għaliex flok għaqda tirfes fuq l-oħra huwa anzi lok fej għaqda taħdem ma' oħra. L-irwol tagħna primarjament peress li aħna għaqda tal-Malti Università kif jgħid l-isem stess huwa li naħdmu mal-istudenti universitarji. U allura anke ġalla darba jidħlu l-università u anki meta jkun qed isegwu xi studji qabel fil-fatt jistgħu jissieħbu magħna u jkunu parti minn din l-għaqda u għalhekk qed niġbdu primarjament l-istudenti. Kif qed tgħid tajjeb inti minn maqdiet oħrajn fosthom l-akkademja pereżempju li nfittxu li naħdmu mill-qrib magħhom għaliex dan is-sens kollaborattiv m'hemmx kompetizzjoni jiġifieri bejn id-dawla bħalissa min-naħa tagħna żgur li lex fil-fatt infittxu li naħdmu ħafna ma' nies oħrajn u bħalissa naħseb bħalissa ilha tinħass xi ftit imma jekk nista' ngħidlek bħalissa hemm enerġija sabiħa ħafna fej diversi għaqdiet qed jaħdmu fuq sma differenti u kulħadd kif qed ngħidu bil-biċċa tiegħu jagħti s-sem tiegħu. Interessanti. Ekku. Nifhem li din l-għaqda l-iktar li tħaddam fiha huma iż-żgħażagħ forsi taħdem iktar fost iż-żgħażagħ jew maż-żgħażagħ. Imma hija għaqda għalkemm qed ngħidu l-għaqda tal-Università, għaqda tal-Malti tal-Università. Taħdem maż-żgħażagħ biss jew inkella ma' studenti universitarji biss. Sewwa, interessanti. Fil-waqt li qed ngħid eżatt li l-għaqda taħdem primarjament maż-żgħażagħ dak huwa minn hemmhekk bdiet biex ngħidu hekk u hemmhekk taħdem u l-preżenza tagħha primarjament naħdmu ma' nies differenti wkoll. Ġifieri pereżempju ftit ta' snin ilu kellna proġett minħarfu l-ħrejjef fejn ħdimna ma' tfal u żgħażagħ iżgħar f'da sens. Imma qegħdin hemm ukoll għall-pubbliku ġenerali, ġifieri ftit ilu semmejt sintesi, l-attivitajiet tagħna dejjem ikunu miftuħin għall-pubbliku ġenerali u allura nfittxu li nattiraw udjenzi differenti illi għandhom għal qalbhom il-Malti.
Parti tal-programm Inwar tal-lum il-ġimgħa li aħna namlu flimkien ma l-Akkademja tal-Malti għandna mistiedna lil Lian Ellul. Lian, qegħdin nitkellmu dwar l-għaqda tal-Malti tal-Università. Semmejna diġà illi taħdmu ma' għaqdiet oħrajn tal-Malti, eżattament imma x'inhu lan ta' dawn l-għaqdiet kollha? Min se ngħidtakom biss imma ta' dawn l-għaqdiet kollha. Ovvjament nista' nitkellem l-iktar fisem tagħna bla dubju. Għall-istess naħseb u Fis-sens li eżatt il-mira l-sin Malti u fil-tħaddim kollu tiegħu biex ngħidu hekk. Imma kull għaqda jisu narajna tolqot jew ġeneru ta' kidba jew saf partikolari tas-soċjetà biex ngħidu hekk. Imma u kif edna ma dan huwa sabiħ imbagħad għaliex hekk speċi laqdiet jistgħu jaħdmu flimkien u mhux waħda tirfes fuq l-oħra. Jien naf wieħed mill-għanijiet tagħna pereżempju huwa li tqanqal l-interess fil-lingwa u fil-letteratura u fost l-istudenti ma mbagħad ukoll fost il-pubbliku l-awtoritajiet u istituzzjonijiet edukattivi. Jiġifieri dan it-tqanqil ta' interess li mbagħad dak li jkun jara fuq jħaddem il-Malti bl-aħjar mod possibbli wkoll u hekk. Importanti. Ħan nitkellmu dwar xi proġetti illi wetqet din l-għaqda. Ekku, nista' nsemmi pereżempju wieħed mill-proġetti għal qalbna ħafna huwa Metamorfosi li propju kien ifakkar lil Rużar Briffa. Metamorfosi fil-fatt hija isem ta' poeżija. Ekku, ta' Briffa. Dak kien proġett interdisciplinarju, jiġifieri l-istess ukoll għax qed ngħidu l-Malti. Ma nfittxux il nifqu mal-Malti jew mal-letteratura biex ngħidu hekk, imma wkoll illi niftħu għal arti differenti. Dal proġett interdisciplinarju fil-fatt kien proġett li fih kittiba żgħażagħ, importanti ħafna li fil-fatt infittxu li nippromovu l-kitba taż-żgħażagħ, ħadmu ma' artisti differenti biex interpretaw xogħlijiet ta' Briffa. U għalhekk kien ukoll proġett interġenerazzjonali biex ngħidu hekk. Kif intlaqa' Rużar Briffa ma' dawn iż-żgħażagħ? Naħseb mod pożittiv ħafna fil-fatt huma kellhom sessjonijiet kemm ta' tarif dwaru u anki dwar il-kitba u l-art in ġenerali u fil-fatt għarfu jaqbdu spunti, ġifieri kultant kienet kelma minn poeżija pereżempju u fetħu fuqha ħadmu l-kitbiet tagħhom imma mhux waħedhom. Xi ħaġa li tafas fuq għal-għaqda ġifieri anke fi proġetti oħra bħal Taħżiż pereżempju li huwa proġett tal-kitba li ħireġ mill-Aġenzija Żgħażagħ u tieħu ħsibu l-għaqda flimkien mal-Fondazzjoni Hawl u li kittib biex jikteb m'hemmx għalfejn joqgħod waħdu magħluq f'kamra. Din l-idea romantika biex ngħidu hekk imma li jinfetaħ u jieħu feedback u jaħdem ma' ħadd ieħor u allura kien proġett interessanti ħafna. Taħżiż kif qed ngħid ukoll pereżempju huwa issa qiegħed fit-tielet sena konsekuttiva tiegħu infittxu fih illi iż-żgħażagħ jiżviluppaw it-talenti tagħhom fil-kitba għax di xi ħaġa importanti ħafna. Xi ħaġa oħra wkoll proġett li laqas nista' nsejħlu proġett għax dan beda ma' Briffa u Bonnici ma' twaqqif tal-għaqda hija proprju rivista tal-għaqda leħen il-Malti. Il-proġett tagħhom da. Ekku, li fiċċejna li nkompluh. Leħen il-Malti fil-fatt joħroġ kull sena biex ngħidu hekk. Hija rivista tal-għaqda u li hemm interessanti fiha illi hemm kitbiet li kollha kemm kitbiet ta' poeżiji u kemm novelli u anke studji kemm lingwistiċi kif ukoll letterarji. U xi ħaġa naħseb isbaħ minn hekk ukoll hija l-fatt li l-istess ikollna kemm żgħażagħ ġodda li għadhom xi drabi nkunu qasadna smajna bihom u wkoll sa professuri l-università u allura hemm din l-għaqda biex ngħidu hekk għaddejja bejniethom. Se nagħmilek mistoqsija naħseb l-iktar mistoqsija xotta li qatt għamilt imma issa
intom tal-Malti jew bil-Malti? Sewwa, mistoqsija interessanti ħafna. Fil-waqt li nfittxu li nużaw il-Malti fl-oqsma kollha possibbli, dini fil-fatt li nużaw il-Malti mhux fejn jidħol il-Malti biss, pereżempju attività tal-għaqda li kienet għaddejja għal diversi xhur kienet fil-Malti u l-idea kienet li nuru films li huma bil-Malti. Barra minn hekk pereżempju xi ħaġa oħra li tikkoordina l-għaqda flimkien ħirġa mir-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta proprju jum il-lingwi Ewropej. U l-għaqda tieħu ħsieb torganizza l-attivitajiet. Allura ma nifqux mal-Malti biss biex ngħidok, ovvjament il-Malti qiegħed fuq quddiem imma nfittxu wkoll li nużaw lingwi oħra li hija din l-imħabba l-lingwi li finalment tagħmel lill-bniedem iktar sħiħ. Anki se nsemmi xi ħaġa żgħira, anki l-istqarrijiet tal-għaqda pereżempju ħafna drabi u di bis-saħħa tal-volontira neħdu ħsieb illi jkunu bilingwi pereżempju. U bekk inħeġġu wkoll din l-imħabba lingwi differenti wkoll. Din interessanti, illa lix forsi ikun hawn min jieħu din l-idea li għaqda għax qiegħda taħdem hekk daqshekk b'imħabba kbira għal Malti. Imma ifisser li ma nagħtux każ forsi il-sna oħra. Qegħdin ngħixu f'dinja li iktar ma jmur, iktar qiegħda tiċkien fis-sens li iktar qed inkunu qrib ta' xulxin, naslu malajr għand xulxin. Allura forsi naraw ukoll l-importanza illi nħobbu l-Malti. Imma rridu nkunu nafu l-isna oħra. Eżatt. Il-Malti fuq quddiem biex ngħidu hekk imma wkoll inħaddmu nkunu konxji ta' lingwi oħra fil-fatt Għal-ġejjini qed taħsbuha sewwa. Fil-fatt issa fit-18 ta' Lulju se jkollna l-laqgħa ġenerali annwali biex ngħidu hekk u tintemm il-ħidma ta' dan il-kumitat li ilha sentejn, però dik tkun miftuħa għall-membri tagħna primarjament li fil-fatt dawk li qed jisimgħuna inħeġġuhom jiġu għal din il-laqgħa wkoll. Ovvjament wara hemmhekk inħallu fidejn il-kumitat li jmiss biex ikompli bil-ħidma tiegħu u mbagħad naraw, ovvjament naraw li jkun hemm kontinwità bej anki kumitat u ieħor u li l-ħidma tkompli għaddejja. Min jixtieq jissieħeb magħkom x'jista' jagħmel. Sewwa, fil-fatt jistgħu anki jibatulna ittra fuq aqdatalmalti@gmail.com jew inkella jidħlu fis-sit tagħna wkoll proġett li ħdimna fuq u fil-fatt f'dal aħħar sena nistgħu ngħidu hekk li hu www.aqdatalmalti.org u jidħlu hemmhekk ukoll u jsibu fil-fatt minjera ta' riżorsi anki materjal edukattiv, recordings, affarijiet interessanti li jolqtu lil ġenerazzjoni differenti biex ngħidu hekk. Lijan, nirringrazzjak li tajtna dan it-tarif interessanti dwar l-għaqda tal-Malti fl-Università. Nixtieqilkom u nawguralkom ħafna għal ġejjieni. Grazzi lilek.